Jake Cassar huwa karattru kollu lopu fantażija u li jieħu l-missjonijiet tiegħu b'serjetà kbira. U billi Jake Cassar għaddej b'avventura u ma setax jingħaqad magħna għal din l-intervista, it-tim tagħna ltaqa' ma' Clara Zoppardi, il-kittieba li ħolqot il dan il-karattru sabiex jitkixxef aktar dwar id-dinja tiegħu. Jake Cassar huwa il-protagonist ċkejken ta' sensiela ta' kodba bl-istess isem. Huma kodba għat-tfal iż-żgħar bejn wieħed u ieħor ta' 8-9 snin u fil-fatt Jake Cassar għandu 7 snin. Għalmenu is-sensiela tibda b'Jake jagħlaq 7 snin. Huwa tifel li għadu ma jafx jikteb u jaqra sew, imma l-kodba jħobbhom ħafna u kull ktib li jiftaħ jimmaġina dinja għaliha, jimmaġina avventura. U minn ktib sempliċi tal-pjanti li taqla oħtu u li tagħtihulu għax ma tkunx tridu, da Jake joħloq renju sħiħ. Jisejjaħlu r-renju udit, fir-renju udit hemm dil-pjanta li inventa Uli għal-kantofonis u permezz tagħha in-nies jiklu mill-kantofonis u jkunu jistaw ikantaw. U kollha għandhom udit tajjeb, għalhekk ir-renju udit. Għaxar kodba b'kollox, jiġifieri kull darba Jake imur f'dan ir-renju jew jimmaġina lilu nnifsu qiegħed f'dan ir-renju, renju ta' Re Pankrazju, li fejn jibdew jinqalgħu ħafna problemi għaliex hemm reġina, ir-Reġina Fidelia, li kontinwament tattakka lil dan ir-renju u trid teqirdu. Jisa taħlef li trid teqirdu bil-fors. U Jake Cassar huwa l-eroj f'dawn il-kodba kollha, it-tifel li b'xi mod isalva kull darba, ħanajdu hekk, jidħol għall-battalja u kull darba jirbaħ. Ħafna mill-idejat jiġuni mid-tfal li nkun qed nagħllem. Dawn il-kodba fil-fatt ktibthom meta kont għaddi nagħllem f'skola sekondarja ta' Subien. U verament kelli tifel partikolari ħafna. Kienu jdejquh il-kodba, ma kienx ikun irid jaqra u jikteb, imma mbagħad kif it-tiktib jgħidli miss ħanajlek storja u jibda jivventa l-istorja hu. U minn hemm telqet l-idea ta' dan Jake li ma jkunx għadu qed jaqra l-kliem propju imma jimmaġina l-istorja skont l-istampi li qed jara. Tajjeb li ngħid li l-istatistika turi li s-Subien jaqraw l-iktar kodba mhux fittizji. Ġifieri mhux il-kodba fittizji, mhux il-kodba ta' avventura, il-kodba immaġinattivi li ma jeżistux. U b'dawn il-sensiela ta' kodba xtaqt nagħmel xi ħaġa differenti b'mod partikolari għas-Subien. Jiġifieri għalhekk għażilt tifel bħala protagonista biex is-Subien iż-żgħar ikunu jistgħu jirrelataw miegħu u jieħdu gost jaqraw dawn l-avventuri ta' Jake. Apparti hekk, f'dawn il-kodba provajt, fl-imkien ma' d-dizinjatur tiegħi Pier Portelli, provajna nagħmlu xi ħaġa differenti mill-soltu naraw fil-kodba. Il-kliem pereżempju jaqbes mill-paġna l-oħra, il-kliem idur, il-kliem forma ta' kaxxa, u b'dak il-mod il-ktib kważi jsir interattiv. Jiġifieri inti taqra u trid letteralment toqgħod iddawwar il-ktieb sewwa sakemm taqra l-ispiral kollu, jew sakemm taqra il-kliem madwar il-kwadru kollu. U xtaqt nagħmel hekk ukoll għaliex il-video games u l-logħob fuq il-computer dejjem ħajattiraw ħafna iktar l-tfal u ġvera mill-ktieb li huwa xi ħaġa statika. U b'dan il-mod almenu naf għax jgħiduli ħafna, jibbatuli ħafna tfal li hekk jieħdu kost iktar b'dan it-tip ta' kliem kif inhom qiegħed. Fl-aħħar mill-aħħar ma mhux l-inqas ukoll nixtieq insemmi lil Mark Scicluna. Mark Scicluna ħadem ħafna fuq daw il-kodba huwa l-illustratur tas-sensiela kollha ta' Jake Cassar, u anke bis-saħħa tiegħu u bis-saħħa ta' karattri jisom karikatura u jisom hekk comics jappellaw ħafna għażar. Din storja li ġrat lili. Mhix ħaġa daqshekk normali li tsalva renju. S'issa ġrat li darba biss. U dakinhar li salvajt ir-renju tar-Re Pankrazju r-raba' kont waħdi. Imma lill-oħti wetta li darb'oħra noħodha miegħi. Biex tifhem sew, irrid ngħidlek xi ħaġa fuq Melanie Cassar, oħti l-kbira.
Imbagħad ngħidlek xi ħaġa fuq il-Kamra tal-Kodba u wara fuq ir-renju tar-Re Pankrazju. Imma qabel xejn xi ħaġa fuqi, Jake Kassar. Illum għandi 8 snin. Twil metru nieqes ftit, xari nokli żgħar, kulur is-sadit, rasi tonda bħal ballun, ġilda bajda qisni rajt ċivatat u ħalq dejjem miftuħ. Qisni qed nistenna bajtra. Hekk tgħidli l-mama. Dakinhar li salvajt renju sħiħ, kont għadni ma nafx nikteb u ma tantx kont naf naqra. Oħti tgħidli li jiena ftit gazzu jew li jien tal-ħabba gozz. Jista' jkun? Melanie dejjem tajjat u tkanta u tiġri u taqbes. M'għandix kwiet mhux bħali jiena tifel kwiet. Għandha xara nokli, żar kannella, imma itwal minn tiegħi, il-ġilda tagħha mhix ċassa għax qisha ħadet għax-xemx. Ikbar minni sentejn u taf taqra u tikteb ħafna. Anke tilab bil-kompjuter taf u lili kemm tagħtini ċans nilgħab ftit. Forsi xi darba toħodha x-xemx u ma terġax iġġibha lura. Issa din l-istorja li se nirrakkontalek ġod kollha sajf ilu. Ħadd ma jaf b'dak li ġara li fuħti Mel, laqas il-mama ma taf. Għax kull meta l-kbar jitlu f'istorja taż-żgħar, l-affarijiet jibdew imorru żmerġ. Issa se tkun taf int ukoll. Nispera li ma tmurx tparla. Ara, jekk qed taqra dan il-ktieb u ħdejk hemm xi ħadd kbir, aqbad u itlaq minn hemm. U jekk qed taħseb li dak li se taqra mhux veru, tista' talaq l-ktieb minn issa u ma tkomplix taqra, għax din hija l-verità. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.